Min nhar is-sibt se jerġgħu jorħsu t-tariffi tar-roaming qabel fi ftit ġimgħat oħra ikunu qed jispiċċaw għal kollox. B'hekk f'perjodu fejn ħafna jibdew ifittxu xi btala se jagħmlu, jistgħu jserħu moħħhom li messaġġ jew ftit Facebook minn barra l-pajjiż mhux se jfisser kont mogħla smewwiet. Min juża l-mobile ser ikun qed iħallas 5 ċenteżmi biss iktar fuq ir-rata normali. U messaġġ se jiswa 2 ċenteżmi. Kull megabyte ta' data se tiswa wkoll 5 ċenteżmi. Din se tkun parti oħra mit-tranzizzjoni li qed twassal sa nofs Ġunju 2017, meta l-Ewropej jibdew iħallsu rati daqs li kieku qegħdin f'pajjiżhom. Il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea, Andrus Ansip, qal din mhix biss dwar Ewropej jiffrankaw il-flus, imma pass ieħor fejn qed inneħħu l-barrieri tas-suq ewlieni diġitali. Biex wasalna hawn kien hemm snin ta' negozjati u diskussjonijiet fih dan l-Unjoni Ewropea. Bl-ewwel azzjonijiet imorru lura għall-2007. Tul is-snin imbagħad segwew negozjati bejn il-Parlament Ewropew, il-Kummissjoni Ewropea u l-Kunsill, sakemm is-sena li għaddiet intlaħaq qbil aħħari li se jara s-sajf tas-sena d-dieħla l-ewwel wieħed ħieles mit-tariffi tar-roaming.